Il-Gvern u l-Oppożizzjoni għandhom jaħdmu flimkien biex l-infermiera u l-qwiebel tagħna jkunu jistgħu jaħdmu f'dinjità u b'rispett. Hekk appella l-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li kien fost il-kelliema f'seduta speċjali tal-Parlament fl-okkażjoni tal-Jum Dinji dedikat lill-infermiera. Matul din is-seduta kienet ippreżentata u approvata mozzjoni imresqa mill-infermiera stess. Fil-pajjiż tagħna rridu nimxu issa pass il qudiem illi dan l-element ta' kura, ta' kompassjoni, ta' caring inħadnuh ukoll bħala soċjetà. Adrian Delija fakkar kif Malta dejjem kienet rikonoxxuta s-servizzi tas-saħħa li tipprovdi tant li sa minn mijiet ta' snin ilu ngħatat it-titlu tal-infermiera tal-Mediterran. U sa fl-istorja riċenti pajjiżna reġa' serva hekk fil-kriżi tal-Libja bexieren ta' persuni jitwaslu hawn biex jingħataw il-kura f'nofs il-gwerra li waslet ta' twaqqih tar-reġim tal-eks dittatur Libjan Muammar Gheddafi. Fil-waqt li sellem partikolarment lil professur John Rizzonaudi li bil-ħidma tiegħu fi żmien gvernijiet nazzjonalisti ra li s-saħħa u l-kura jingħataw l-impenn politiku li jixraqilhom, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li liġi internazzjonali li tagħti dritt għal kulħadd biex igawdi minn saħħa u kura. Matul is-seduta tkellem ukoll il-kelliem tal-Oppożizzjoni għas-saħħa Stephen Spiteri li qal li rridu naraw li l-pazjent jibqa' jinżamm fiċ-ċentru tal-kura tagħna bil-prevenzjoni tittieħed bis-serjetà. U dan jista' jsir biss billi nindirizzaw il-bżonnijiet tal-infermiera, partikolarment fin-nuqqas ta' riżorsi umani li għandu s-settur tas-saħħa. Min-naħa tiegħu, id-Deputat Nazzjonalista Mario Gallia li huwa wkoll infermier appella biex il-Parlament iħares lejn dan is-settur b'mod holistiku u ringrazzja lill-infermiera għas-servizz professjonali li jagħtu mingħajr daqq ta' trombi. U d-Deputat Nazzjonalista Maria De Guara innotat il-bżonn li jitniedu kampanji li jipromuovu din il-karriera bħalma gvernijiet immexxija mill-Partit Nazzjonalista għenu biex l-infermiera jiżviluppaw u joħolqu profil akbar għalihom. Fil-waqt li naqdet fl-appell għal bżonn ta' riżorsi umani xirqa, Maria De Guara qalet li s-servizz tas-saħħa ma jistax jitnaqqaslu l-livell għax ibatu l-pazjenti. Fisem il-Gvern tkellem id-Deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Chris Fern li rikonoxxa l-ħtieġa li jiżdiedu riżorsi umani. U min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari Anthony Agius De Celis qal li l-Parlament għandu jiddibatti kull punt li ħareġ minn din il-mozzjoni. L-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Anġlu Farrugia qal li hu dmir tal-Istat li jagħti dritt ta' servizzi tas-saħħa mingħajr diskriminazzjoni lil kulħadd u qal li l-missjoni tal-infermiera u l-qwiebel hi waħda vokazzjonali fil-waqt li sellem l-impenn ta' dawn biex jieħdu ħsieb lil pazjent anke emozjonalment. Sa dan it-tant matul is-seduta tkellmu wkoll qatt ta' infermiera u letturi tal-Università ta' Malta li preżentaw l-ħsibijiet tagħhom quddiem l-ogħla istituzzjoni politika fil-pajjiż.